Il-pagi f'Malta qed jolew brati ferm ogħla mill-medja Ewropea. Statistika tal-Eurostat turi li matul it-tieni kwart tal-2014 Malta kellha s-sitt l-ogħla rata ta' żieda fil-pagi fiż-żona euro. Il-paga medja fl-ekonomija Maltija żdiedet bi 3.7%, tliet darbit akbar miż-żieda ta' 1.2% irreġistrata madwar l-Unjoni Ewropea u fiż-żona euro. Analisti ekonomiċi fissru ma' One News kif dan ir-riżultat mhuwiex uniku għal dan il-kwart partikolari. Dan hekk kif mill-bidu ta' din l-amministrazzjoni l-hawn kien biss fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra li ż-żieda fil-pagi f'Malta kienet anqas minn dik fl-Unjoni Ewropea. Iż-żieda fir-rati tal-pagi reġgħet kienet irreġistrata f'perjodu fejn ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna kienet ineżistenti. Dan minħabba traħħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Għaldaqstant f'termini reali, il-paga medja f'Malta ġiet li żdiedet b'aktar minn 4%. L-istatistika qalet ukoll li ż-żieda seħħet kemm fis-settur privat kif ukoll f'dak pubbliku. Dawn il-figuri kontrastaw ma' stqarrijiet riċenti tal-Oppożizzjoni fejn intqal li f'pajjiżna hawn nafsa fil-pagi.